f'taqtija bejn Hamrun Triangeli u Luxol tal-aħħar ħarġu rebbieħa bl-iskor ta' 5-4. Luxol kellhom saħan 6 plejers imkeċċija meta Glenn Bonello rċieva t-tieni karta safra u l-goalkeeper Matthew Shershen ġie mur il-karta l-ħamra. Il-gowls għat-tim minn St Andrews waslu minant Andy Manjon, Rogerio Dos Santos Filho, Frane Despotovic, Serino Alves u Mark Zammit. Għal-Hamrunizi skurja darbtejn Lux Tivala u gol kull wieħed għal Alexander Tomin u Everton da Silva Santos. Żewġ minuti mit-tmiem, il-lasta ċaħdet lil Florin Anton milli jiskurja l-gowl ta' draw. Intant f'aktar l-logħbiet li kellna matul din il-ġimgħa, l-Universitarji rritornaw għar-rebħ meta elbu lil Tarxin JMI bl-iskor ta' 8-3. Rebħ oħra Swiq United din id-darba fuq Marsa Skala bl-iskor ta' 5-5. It-tim ta' taħt 20 sena ta' Swiq United kiseb l-ewwel 3 punti meta elem lit-tim ta' Junior College bl-iskor ta' 13-2. Imrieħel jess elbu lil Pieta Nordiska bl-iskor ta' 7-1. Fl-aħħar logħba tal-ġimgħa Valletta kisbut minn rebħa konsekuttiva meta elbu lil Ormi bl-iskor ta' 6-6. Fil-klassifika tal-kampjonat, Valletta jibqa' waħedhom punti massimi b'24 punt segwiti mit-tim tal-Università b'16-il punt u Swiq United b'18-il punt. Luxol telgħu bih 15-il punt flimkien ma' Pieta Nordiska. Hamrun Triangeli għandhom 13-il punt u Mrieħel Jess issa għandhom 12-il punt. Tarxin JMI, Ormi u Marsa Skala baqgħu b'6 punti. Fl-aħħar net it-tim ta' taħt 20 seta' Swiq United inqala mill-aħħar post b'3 punti filwaqt li t-tim tal-Junior College għadu mingħajr l-ebda punt. Intant il-ġimgħa d-dieħla jkollna dawn il-logħbiet fil-Padiljun Sportiv ta' Kordin, it-22 ta' Novembru fit-8 Marsa Skala kontra Hamrun Triangeli u wara Ormi kontra Mrieħel Jess. It-tlieta 21 ta' Novembru fit-8 Swiq United Under 21 kontra Tarxin JMI u wara Junior College kontra Swiq United.